Anzjani tal-fuq minn 60 sena f'Malta għawdex se jkollhom l-opportunità li jiddiskutu temi li joltuhom il qrib fi gruppi gwidati minn psikologi. Dan il-proġett pilota u frott ta' ftejim bejn l-SOS Malta u l-Aġenzija l-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità. Lan ta' din il-kollaborazzjoni u l anzjani jiġu mejuna sabiex jikkontrollaw l-imġiba u l-emozzjonijiet taħħom fid-dawl tal-bidliet fiziċi u mentali li ġib ta taħħom dan is servizze konsisti minn grupp f'Malta u jħor fawdex b'seba sessjonijiet ta' madwar si u nofs kull wahda, darba fil-ġima. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Anzjanità Attiva u l-Kura fil komunità Renzo De Gabriele, stqar li dan l-firmar et-tejjeb il-kullana ta' servizzi ta' saħħa mentali li jiġu offruti fil komunità il-kap eżekuttiv tal-SOS Malta, Claudia Taylorist, ir rimarkat li din il-kollaborazzjoni hija pass importanti li bih se jintlaqgħu aktar anzjani. Aħna bħala kellim nidotkom billi għanna task force ta' psikologisti jinkunu nistgħu ngħinu di l-inizjattiva fuq il-loġistika u għanki il diskussjonijiet li se jitħeju kull ġima għawdex u għanki Malta. Minħati għaw il-Ministru għall anzjanità Attiva ġoħet jenabela sellem il-memoria tal-fundatriċi tal-SOS Malta l-Iljem far li Farruġa li ħallid din id-dinja ftit jimilu. Wa għalli sessjonijiet bħal u huma importanti għax l-anzjani kunu għaddejem minn zmin ta' bidla kem fizika kifu kol psikologika. Dan huwa għaservizzi għor l-inizjattiv li ħat wassal biex aħna nejnu iktar fil-lat psikologiku tal anzjanità taħna. ħat ma inizjattivi oħra fil psikoloġija li l-AACC għanna e diġa. Dawn is sessjonijiet se jkunu bla ħlas